L-avukat Edward Gatt li qed jidher għal Keith Schembri qal li l-klijent tiegħu inkisrulu drittijiet tiegħu meta l-pulizija kellmu xhieda ġodda wara li kienu ħarġu l-akkużi fil-konfront tiegħu. U qal ukoll li Schembri nżamm arrestat minħabba li kien hemm persuni li kienu għadhom barra l-pajjiż filwaqt li dik il-persuna ingħatat il-libertà proviżorja appena wasal f'Malta. Waqt il-proċess tal-kumpilazzjoni tal-evidenza fil-konfront tal-ex Chief of Staff Kastilja, l-avukat Gatt kienet jirreferi għall-ex direttur maniġerjali tat-Times Adrian Hillman li kien arrestat mal-wasla tiegħu mir-Renju Unit iżda ngħata l-libertà proviżorja. Minnaħa l-oħra Schembri nżamm arrestat għal madwar 3 ġimgħat qabel ma nħeles. Keith Schembri kien akkużat flimkien ma' missieru Alfio u sieħeb fin-negozju Malcolm Sherry kif ukoll l-ex kontrollur finanzjarju ta' Casco Robert Zammit. Alfio nnifsu wkoll wieħed mid-diretturi ta' diversi kumpaniji li jiffurmaw il-grupp Casco. Fost l-oħrajn, l-ex Chief of Staff Kastilja qed ikun akkużat b'korruzzjoni li ta' xhieda falsa u b'falsifikazzjoni. Fis-seduta tal-ħamix qed fost l-oħrajn l-espert tat-teknoloġija Keith Kutajjar li preżenta 2 terabytes ta' data miġbura minn apparat elettroniku li nġabru mill-bini tal-akkużati. Fost l-oħrajn minn 18 il-mobile, 6 laptops u 26 pendrive jew SD cards. Xut ieħor kien Daniel Azzopardi li hu rappreżentant ta' bank lokali li kompla jippreżenta aktar scans ta' ċekkijiet li nħarġu f'isem Keith u Alfio Schembri. Spjega kif għal xi raġuni 8 miċ-ċekkijiet ma riżultawx fis-sistema tal-bank. Sa dan it-tant inżammet ukoll seduta oħra bil-kumpilazzjoni tax-xhieda kontra s-sidin ta' Nexia BT, Brian Tonna, Calcini u Manuel Castagna, kif ukoll il-kontrollur finanzjarju tal-kumpanija Katrin Bondin Carter. Xedu rappreżentanti ta' diversi banek lokali li preżentaw dokumenti dwar l-attività finanzjarja tal-4 persuni u mat jiffaċċjaw akkużi ta' ħasil ta' flus u krimini oħrajn relatati mas-settur finanzjarju brabta mal-inkjesti fil-konfront ta' Keith Schembri. Wara l-investigazzjonijiet tal-pulizija, Tonna u Cini tilfu l-warrant tagħhom biex jipprattikaw bħal accountants kif l-MFSA bdiet proċeduri dixxiplinarji fil-konfront tagħhom. Barra minn hekk kienet sospiża wkoll ir-reġistrazzjoni tal-kumpaniji kollha tagħhom. Il-kawża fil-konfront ta' Keith Schembri tkompli fit-12 ta' Lulju li ġej, filwaqt li l-kawża fil-konfront tas-sidien u l-kontrollur finanzjarju ta' Nexia BT tkompli l-għada.